Il-Gvern reġa' ħolom bil-proġett tal-metro, proġett li fi kliem Robert Abela stess jaf idum madwar 20 sena biex jitwettaq. Kien propju 4 snin ilu meta l-Gvern ta' Abela kien qabbad konsulenti barranin u issa reġa' dar fuqhom biex jieħu il-pariri. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg minn mindu ġie elett kemm il-darba tkellem dwar il-bżonn urġenti ta' sistema moderna ta' trasport tal-massa għaliex is-sitwazzjoni fit-toroq tagħna bħalissa mhijiex waħda funzjonabbli. Bil-popolazzjoni dejjem tikber u l-ammont ta' karozzi fit-toroq tagħna dejjem qed jiżdied. Qed nispiċċaw f'konġestjoni kbira li tħalli impatt ħażin anke fuq is-saħħa mentali tal-poplu. U issa Abela reġa' qajjem dan il-proġett. Propju wara li tkellem Alex Borg. Għalkemm huwa evidenti li fil-kabinett tal-Ministri hemm uħud li għandhom dubji serji dwar il-metro. Jekk huwa abjad ngħidlu abjad, jekk hu iswed ngħidlu iswed. Ġifieri jekk ikun hemm xi ħaġa li l-pajjiż ma jkunx jiflaħ għaliha, mhux se ngħid li jiflaħ għaliha. NetNews staqsa lil diversi ministri oħra fosthom il-Ministru tal-Ambjent Mirjam Dalli illi qalet li kull alternattiva għandha tiġi evalwata. Fil-waqt li oħrajn qed jirrimarkaw fuq l-ispiża biex issir il-metro u anke iż-żmien li tieħu. Kull alternattiva li tista' tgħin lil pajjiż tajjeb li tkun analizzata u dak li qed jiġi propost ukoll. Jiġifieri taqbel ma' Trump? Kull alternattiva li tista' tgħin lil pajjiż tajjeb li tiġi analizzata. Għandna l-finanzi biżżejjed biex nifilħu għall-metro? Le, qatt ma dħalt fid-dettall fih. Smajna time frames marbuta ma' 20 snin, 20 sena biex jitlestu. Ovvjament wieħed imbagħad jista' jara skali differenti tal-istess proġett. Jibqa' l-fatt li l-Labor ilu 12 sena fil-poter u sissa il-pajjiż għadu mingħajr soluzzjoni għat-traffiku jew sistema moderna ta' transport tal-massa.